Razzetta al Marquis. Il-razzetta l-Marquis jinsaf fil-mosta u illum il-ġurnata jintuża għax il-wirjiet tal-pittura u avvenimenti oħra. Dan jieħdu ħsiebu talent mosti b'ħidma kontinwa ta' Joe Bartolo. Illum ser indaħlukom fit-tieni kamra li tinsab fis-sular ta' fuq. Tliet tarġiet tal-ġebel iwassluna f'din il-kamra fejn araw vetrina dedikata lis-Sur Mast Charles Camilleri. Bla taqliq ta' xejn, nistgħu ngħidu li dan kien tassew mużiċist li għamel ġieħ lil Malta f'artijiet imbeda. Naraw il-kappa tal-investitura tiegħu meta kien ġie onorat bit-titlu ta' kavallier. Insibu wkoll bust ta' E.B. Vella li fost il-kitbit tiegħu insibu ktieb iddedikat lill-istorja tal-mosta. Fuq l-istess ħajt naraw ritratt ta' Oreste Kirkop li kien ħadem fil-film The Vagabond King. Fil-waqt li f'inkwadru tal-lemin tiegħu, insibu waħda mill-ingravati li kien juża dan it-tenurek bravu. Ma l-istess ħajt insibu bost tal-avukat poeta George Zammit, li għex bejn is-sena 1908 u s-sena 1909. Fuq l-istess ħajt, għadna nistgħu naraw ammont kbir ta' barumbari li jindikaw li din il-kamra darba kienet mamra mill-ħamim. Fl-istess kamra nsibu wkoll ritratt ta' tifkiriet li jiffurmaw parti importanti mill-istorja tal-mosta. Mela, issa nerġgħu ninżlu isfel biex flimkien nidħlu fil-kamra tal-għodda antika. X'in nidħlu u dim il-bib naraw ħafna għodot li kienu jintużaw fil-barriri għal tuħ tal-ġebel. Fosthom fisin, spnalli u l-ballata li kienet tintuża biex twitti t-trab ta' fuq il-bjut. Taħtom hemm il-mola li fuqha kienu jinsinnu skiken. Ma l-istess ħajt naraw kontenituri tal-fuħħar u ballun tal-ħadid li kien jitwaħħal ma saqajn il-priġunieri biex jekk kienu jippruvaw jaħarbu dan kien ixekkel il-ħsieb tagħhom. Hemm ukoll seraturi antiki. Magna tal-ikapuljat tal-laħam, l-oda tal-iskarpan, kif ukoll ħafna għodod żgħar oħra. Fuq waħda mill-vetrini insibu miżin antik bil-piżijiet li kienu jintużaw miegħu, kif ukoll mitħna tal-bżar u oħra tal-kafè. Naħseb ħafna minnkom tiftakruhom is-settijiet tal-Rediffusion, din il-kamra naraw żewġ modelli minnhom. Fuq il-ħajt ta' faċċata nista' naraw ċwani, sriraq, rebekkini, imritel u tnalji. Biswitom hemm ukoll onnella, in-nol tal-insiċ, barżakki tal-kaċċaturi, spiritira ta' bitlieta u oħra tal-istim li l-antiki kienu jagħlu l-ħwejjeġ fuqha. Il-ħajt li jinsab fuq ix-xelluk tal-bib huwa mimli boġġetti oħra, fosthom furkettun, ħannieqa, moħrit tal-injam u dik l-injama li kienu jilibsu l-ħmar li kien iddawwar ir-rota tas-sinja. Hawn ukoll żewġ magni tal-ħjata. Iżda ħadu li tassew torqod lajn hija din l-amara li kienet tintuża biex tkessaħ l-affarijiet. Fuq in-naħta fuq għandha bħal kontenitur li fih kienu jpoġġu s-silġ. Dan kien ikkessaħ il-parti ta' ġewwa li kienet miksija biż-żingu u l-affarijiet li kienu jitpoġġew fuq dawn iż-żewġ kafef kienu jiksħu. Sa ħansitra seta' jitpoġġa xi laħam jew xi tip ta' ekel ieħor. Fuq l-aħħar ħajt tal-kamra insibu bosta ritratti ta' rotunda u ta' postijiet li jinsabu fil-mosta. Dawn juru kif kienu dawn il-postijiet qabel ma sar l-iżvilupp tal-bini. Fil-ġemp naraw ukoll karrettun tal-injam li t-tfal kienu jqattaw sija attwal jilabu bih. Wieħed kien ipoġġi fuqu fil-waqt li ieħor kien jiġbdu permezz ta' xi ħabel.
Mela, illum ġejna fl-aħħar tal-mawra tagħna fir-razzett tal-Markiż. Issa, kull ma jonqosuha li meta jkollkom ċans, tmorru żżuruh intom stess.